B'investiment ta' madwar €1,000,000 ġiet riġenerata u ssebħet il-Pjazza San Ġwan Battista fix-Xewkija, pjazza mimlija ħajja u li tinsab f'wieħed mill-aktar irħula qodma fil-Gżira ta' Tlet Għoljiet. Il-Pjazza ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija ġiet inawgurata mill-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana. Dan il-proġett wettaq b'tali mod li ma tellifx mill-attività ta' kuljum fl-istess pjazza. Meta ġejna l-implementazzjoni ta' dan il-proġett, kellna numru ta' challenges fosthom minnhom kif ħanżommu l-inkonvenjent għal residenti u għal min juża u jifrekwenta din il-pjazza minimu fl-istess ħin nimplementaw proġett daqshekk ambizzjuż. L-investiment infrastrutturali se jkompli jitkattar f'toroq oħra f'Għawdex. Il-Ministru Karwana tenniet li dan il-proġett kien ħolq oħra minn kullana ta' proġetti li hemm pjanati għar-raħal sabiex ix-Xewkija jerġa' jikseb id-dinjità. Illum għandna waħda mill-isbaħ pjazzett illi għandna ġewwa pajjiżna. Kien xogħol li sar f'terminu ta' 6 xhur fejn għamilna konsultazzjoni wiesa biex involvejna lill-għaqdiet kollha biex nassiguraw illi ikonna pjazza li tassew tkun ta' kulħadd li tassew tixraq lir-raħal tax-Xewkija. Il-Ministru sostniet li Għawdex inbidel f'niċċ ekonomika għal impjiegi ġodda u ta' kwalità għal uliedna u enfasizzat fuq li preservar tal-wirt kulturali permezz ta' proġetti ta' tisbieħ u restawr li jilħaq l-aspettattivi tar-residenti u tat-turisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.